Min ġewwa l-oratorju tal-Kurċifiss ġewwa l-parroċċa tal-Isla, fejn tinżamm iġbija mirakoluża ta' Ġesu Redentur, ser inxandrulkom xandira live fejn Father Keith Bonnici, kappillan tal-parroċċa ta' Iklin, ser imexxi talba lil Ġesu ħniena divina. Imbagħad jagħti bidu għall-eżerċizzi tar-Randan. Meta inti mitt Ġesu, minnek tnislet il-ħajja għall-umanità. Unfetaħ baħar ta' ħniena għad-dinja kollha. O għajn tal-ħajja, ħniena divina bla qies, imla id-dinja kollha u ferra lilek nifsek fuqna, il-grazzi li għanna bżonn f'dan iż-żmien. Odem u ilma li ħriġtu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena għalina, jiena nafda fik. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jiena nemmen f'Alla, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu Ibnu waħdini Sidna, li kien konċeput mill-Ispirtu Santu, twielet minn Marja Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, mietu difnuh, niżel il-limbu, mat-tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smawiet, qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla l-Missier li jista' kollox. U minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma tal-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubiet tagħna
u għal dawk tad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija d-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità tibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija għad-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali ħenna lina u għad-dinja kollha. O Ġesu ħanin, aħna nemnu fik u nafdaw fik. Ejna għaliex aħna dajfa u blaħila, għatina l-grazzja li nwasluk il-bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk u jkollna fiduċja fil-kobor bla qies ta' mħabtek, sabiex inkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Edin nejxu randan partikolari ħafna. Randan illi forsi maħniex se ninsew qatt kemm indumu ħajjin. Ir-randan tas-sena 2020, ir-randan tal-COVID-19. Il-bieraħ il-Papa Franġisku mar pellegrinaġġ Santa Marija Maggiore jitlob l-interċessjoni tal-Madonna u mar ukoll quddiem il-kurċifiss mirakulus li hemm fil-Via del Corso fil-Knisja ta' San Marcello. Mar biex jitlob. U aħna wkoll ġejna hawnhekk f'dan is-santwarju biex nitolbu.
ġejna quddiem Ġesu Redentur biex nitolbu it-talb. Ir-Randan bħala żmien ta' talb. U din is-sena, din is-sejħa talb qed nismawha b'mod aktar speċifiku, b'mod aktar partikolari, b'mod aktar intens. Dan ir-Randan huwa aktar forsi minn kull randan ieħor li qattexna mument ta' grazzja. Imma huwa żmien ta' talb. It-talb. It-teologu Hans Urs von Balthasar għajd li titlobx u ngħidlek intix nisrani. Il-filosofu Soren Kierkegaard l-iktar bniedem qawwi u dak li jaf jaqqat u jorbot idejh biex jitlob. Fejn ħanitlob? Il-knejjes tagħna huma miftuħin biss għat-talb personali u privat, ma nistgħux inkunu fi gruppi. Fejn ħanitlob? L-ewwel u l-aqwa post fejn nista' nitlob huwa l-qalb tiegħi. Qalbi munġuha, hemmhekk nitlob. Qalbi ferħana, hemm nitlob. Qalbi mbeżza, qalbi anzjuża, hemm nitlob. Qalbi timida, qalbi mwerwra, qalbi rrabjata, qalbi rilassata, qalbi midimba, hemm. Il-qalb tiegħi hija l-post fejn jien mistieden li niltaqa' Alla. Ngħid imma mhux aħjar nitlob għada meta nkun burdata aħjar. Nitlob illum. Illum huwa l-mument tal-grazzja. Illum hija s-sija li l-mulej qed jistennini biex nersaq lejh. Illum issa huwa l-mument li il-mulej tiegħi qiegħed joħroġli idejh lied tal-ħbiberija biex inkun miegħu. Illum, issa, huwa l-ħin li nerfa' l-qalb tiegħi lejn Alla. Meta nkun id-dar, fid-dar tiegħi, forsi għandi santa sabiħa ta' Ġesu Redentur, forsi xi ikona ta' Ġesu, ir-raj it-tajjeb, x'inhi kurċifiss. Ninġabar jien u Alla tiegħi. Imma l-importanti li nitlob fil-qalb tiegħi. It-talb personali, speċjalment dak it-talb li jsir fis-skied bejni u bejn Alla, huwa laqa b'mod intimu dejjem mal-ħniena ta' Alla. Li nikkontempla l-ħniena ta' Alla jallimna l-Papa Franġisku u għajn ta' għena, ta' serħan, ta' slim, hi kundizzjoni għas-salvazzjoni tagħna. Fit-talb tiegħi niltaqa' mal-ħniena ta' Alla. Il-ħniena jgħallem l-istess Papa Franġisku hi triq li ssieħeb il-bniedem Alla għax tiftaħ il-qalb għat-tama li aħna maħbuba għal dejjem. Minkejja l-limiti tad-dnub tagħna. U fis-skiet tat-talb ejjew inħallu lil Alla jissorprendina. Aħna nibżgħu mis-skiet għax dejjem gasma l-pjanċa. Imma dan huwa żmien ta' skiet. Żmien illi qalbi tkun is-santwarju, it-tempju fejn jien nerġa' niltaqa' Alla mill-ġdid. U hemm inħalli lil Alla jissorprendini bi ħnientu. U x'ser ngħid waqt dak il-ħin tat-talb? Il-Papa Franġisku ifakkarna fl-Iben il-ħali meta ddeċieda li jerġa' lura għand missieru. Joqgħod jaħseb diskors ħajamillu, imma l-missier bil-kemm iħallih jitkellem. U janqu miegħu u hekk jagħmel Ġesu magħna. Missier għandi ħafna tnubiet, ma jimpurtax. Missier frejjeġ biss għamilt, ma jimpurtax. Imma hu kuntent illi jilqana għandu. U kuntent li jaċċettana kif aħna.
għamilna x'għamilna, nagħmlu x'nagħmlu. Imma hu ikun kuntent jekk inti tmur għandu se jgħanqek miegħu b'ħafna imħabba. Dak huwa t-talb. Li nkun b'qalbi miftuħa għat-tannieqa mimlija imħabba ta' Alla li hu imħabba. Ma nibżawx miskiet tat-talb. L-importanti li l-qalb tagħna qiegħda titlob. Il-missier jilqa' għandu lill-liben u jagħtih id-dinjità mill-ġdid. Lilek u lili jagħtina il-libsa u ċ-ċurkett. Jagħtina il-qorq biex inkunu nistgħu nimxu fil-vjaġġ tagħna ta' pellegrini. Meta jiena niftaħ qalbi fit-talb għall-Alla ma nkunx aktar skjaf ħafi ta' dnub imma iben bid-dinjità bil-qorq f'riġlejja. Imma jien mulej jien ma nafx nitlob. Jiena ma tantx bniedem tal-Knisja, jiena m'iniex qaddis, ma jimpurtax. Il-missier fil-parabola tal-eben il-ħali jirċievi bl-istess ġenerożità kemm lill-liben iż-żgħir li huwa figura tal-pubblikani, ħallelin, korrotti, u tal-prostituti dawk li id-dnubiet tagħhom huwa dnubiet li huma assoċjati mal-ġisem, allura drogi, allura pornografija, allura dawk l-affarijiet kollha u jilqgħu. U hekk il-qalili, u hekk il-qalilek. U mbagħad hemm l-ieħor liben il-kbir, dana bravu da jilaba tal-qaddis, imma fil-verità kellu dnub ta' supervja. U anke lilu il-missier jilqgħu bil-ħlewwa. It-talb tagħna huwa dak il-mument meta inkun liben iż-żgħir, inkun liben il-kbir, ma jimpurtax. Imma nersaq u niftaħ qalbi għal Alla li hu mħabba. It-talb bħala laqa mal-ħniena ta' Alla. Ħela ta' ħin it-talb huwa bżonn. Għax kulħadd għandu bżonna il-ħniena ta' Alla. U meta nirċievu ħniena ta' Alla ma nisimgħux il-kundanna, imma nisimgħu opportunitajiet ġodda. Meta nisimgħu il-ħniena ta' Alla, interessanti u huwa Alla jaħfer u jibqa' jaħfer. Imma mhux hekk biss. Meta jiena nitlob, nitgħallem nindem u nitgħallem nieħu responsabbiltà ta' Emili għall-futur. Għax Alla tagħna qalbu kbira, imma ma jfissirx li aħna ma għandna nitkesħu quddiem il-ħniena ta' Alla. Tibżax tqatta' ħin fi skiet quddiem Ġesu Redentur fid-dar tiegħek, quddiem il-kurċifiss. Irċievi l-ħniena. U għajt itlob lil mulej Ġesu biex jagħtik ir-rigal sabiħ tar-responsabbiltà ta' Emilek. It-talba li għandna tagħmel int u għandi nagħmel jien. Kull wieħed u waħda minna. Alla għani fil-ħniena, imma għalkemm il-ħniena talla qatt ma tejja, jiena responsabbli ta' Emili. Issorprendini mulej Ġesu bil-ħniena tiegħek fit-talb tiegħi. U wejni nieħu responsabbiltà ta' Emili ħalli inħobbok kif jixraqlek. Int li inti mħabba bla tarf. Glorja lill-missier, lill-liben u lill-Ispirtu Santu.
kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu issa il-barka ta' Alla. Il-mulej ma'kom, iberikkom u jipproteġikom. Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbierku il-mulej, irroddu ħajr lil Alla.